Il-prezz ta' kull barmil żejt illum huwa $93.50. Bħala medja kull barmil żejt illum huwa ta' $14.50 irħas mix-xahar li għadda. Il-prezz niżel għal $93.50 illi jfisser $23 irħas minn April li għadda. Min analiżi li għamel One News jirriżulta li l-prezz tal-lum huwa 30% orħos minn kemm kien bħala medja fix-xhur ta' wara l-aħħar elezzjoni ġenerali illi saret 3 snin ilu. Dak iż-żmien il-prezz internazzjonali taż-żejt kien laħaq livelli rekord u kien qabeż il-$130 l-barmil. Minħabba din ir-raġuni l-Gvern Nazzjonalista kien neħħa surcharge. Fl-istess waqt ħabbar li l-kontijiet tad-dawr kienu se jibdew jolew u jorħsu skont iċ-ċaliq tal-prezz internazzjonali taż-żejt. Minn dak iż-żmien hawn il-kontijiet olew sostanzjalment. Minn tarif li jingħata fil-Parlament fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena biss kien hemm 3300 każ fejn il-kumpanija Arms bagħtet 2 notifiki konsekuttivi lil min kien għadu ma regolax ruħu fil-ħlas tal-kontijiet. Bejn Jannar u April ta' din is-sena kien hemm ukoll 125 sospensjoni tal-elettriku u 2 tal-ilma fuq kontijiet kummerċjali. Dan fl-istess waqt li fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena kien hemm 166 sospensjoni tal-elettriku u 10 sospensjonijiet tal-ilma fuq kontijiet domestiċi.